L-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol, l-MFA, qed tinvestiga l-legat każ ta' abbuż razzjali fuq it-tfajla żagħżugħa Maja Luċija waqt li kienet qed tilgħab mat-tim tan-nisa ta' Gargur Rovers fil-kampjonat ta' taħt 19-il sena. Il-każ ġara l-ħadd hekk kif it-tim li tilgħab miegħu Maja lab kontra t-tim tal-Mosta fil-ground ta' Witilajn fejn ġenituri tat-tim oppost għajruha b'missiera waqt din il-logħba futbol. F'messaġġ fuq Facebook, it-tfajla spjegat kif ilha żmien ma tikteb fuq il-paġna tagħha, iżda din id-darba ma felħitx ma tajt xejn. Sostniet kif fl-2021 m'għandhomx jibqgħu jiġu użati daw it-tip ta' kummenti, speċjalment meta l-istess kummenti dispreċjattivi intqalu minn ġenituri ta' plejers tat-tim oppost. Fi stqarrija l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol esprimiet solidarjetà ma' Luċija li hija wkoll plejer tat-tim nazzjonali tan-nisa. Innutat kif bħalissa għaddej proċessa biex tinġabar iżjed informazzjoni dwar dan il-każ. L-MFA saħqet kif hija tikkundanna kull forma ta' razziżmu. Fuq Facebook it-tim ta' Maja kkundanna dan l-att minn ġenitur li kien fil-ground fejn ġie kkonfermat li se ttieħed azzjoni mill-MFA u mill-Pulizija. Kienu bosta li kkummentaw u waraw id-dispjaċir tagħhom fejn sostnew kif misshom jistħu jgħaddu kummenti hekk speċjalment minn ġenituri suppost ikunu ta' eżempju. Fosthom kien hemm il-Prim Ministru Roberta Bela li fuq Twitter qal kif li żagħżugħa tkun abbużata minħabba razza ma tistax tibqa' r-realtà tal-isportivi Maltin. Saħaq kif flimkien irridu nibnu soċjetà fejn kulħadd ikun trattat b'rispett fejn id-diskriminazzjoni titneħħa mis-soċjetà.